Toby, il-kelb gwida, il-kollega u il-ħabib. Ek se jaħlu Joseph Stafraċ, il-chairman tal-Malta Guide Dog Foundation, li huwa nieqes mid-dawlu ta' kuljum jgħix ħajtu ma' kelb gwida. Qal li jenu jgħix ħajja indipendenti, imur miegħu għax-xogħol, għall-laqgħat jew għal xi passiġġata u qal li joffrilu kwalità ta' ħajja ferm aħjar. Kelma waħda huwa għajnejja għaliex dan il-kelb xogħlu hu li jevita l-ostakli li dak il-moment ma nkunx qed nara jien. Pereżempju, hekk kun għaddej fuq bankina, ikun hemm xi ħaġa fin-nofs u jieqaf u jekk ikun hemm spazju biżżejjed idur magħha u nibqgħu għaddejjin. Allura jiena ħankun iktar safe. Għal dawn ir-raġunijiet, l-Lead Soċjali ta' Hamrun Spartans Football Club Hamrun Ħanin nediet inizjattiva għal dan l-istaġun bil-għan li jinġabru fondi għax-xiri ta' kelb gwida biex jakkumpanja persuna nieqsa mid-dawl. Qed nippruvaw noħolqu speċi ta' team building kbira fejn involvu lill-klabb kollu biex niġbru flus u nisponsorjaw Guide Dog. L-isfida mhix faċli għaliex Guide Dog jiswa madwar 15,000 euro. Imma l-ħsib tagħna li nużaw ir-riżorsi kollha li għandu l-klabb, meta ngħid il-klabb, kumitat, staff tekniku, players, reserves, supporters, li flimkien nofrulhom t-shirt tal-okkażjoni u niġbru l-fondi biex nilħu tat-tragward. Il-kampanja se tilħaq il-qofol tagħha fil-partita tas-semifinali tal-FA Trophy bejn Hamrun Spartans u Hibernians, skidata għat-tieni ġimgħa ta' Mejju.